f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sara tat-tajba minn hawn ftit ieħor ser jibda prime time l-edizzjoni tal-weekend. Niftħu l-weekend flimkien. Ħaniftaħ il-weekend flimkien ma' Luke Magro, mudell li fil-preżent personaġġ lokali li tant qiegħed jiġbed attenzjoni online. Fuq il-pjattaformi soċjali tiegħu Luke inkollu jtella kontenut. Ħafna mill-kontenut ikun qiegħed isajjar. Videos b'karatteristika partikolari. Luke ikun qiegħed isajjar jew b'żaqqu barra jew nkella bil-fardal ta' Tweety. Illejla rrid nisma' naqra mingħand Luke is-segwaċi tiegħu xi jikkummentawlu u jekk isegwux il-videos jekk ħabbar riċetti jew nkella biex jarawh b'żaqqu barra. Niltaqgħu ma' Luke minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xema artiġanali mamula bimħabba. Your event made perfect with Camilleri Catering. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time fl-aħħar jibda l-weekend nisperaw li t-temp jiffavorina dal-weekend biex inkunu nistgħu ingawdu xi ftit il-kampanja. Miegħi il-lejla biex niftaħ il-weekend m'għandi ħadd ħlif lil Luke Magro. Hello Luke, kif int? Is-sena tat-tajba. Grazzi tal-li ċettajt l-istedina tista' takkomoda ruħek. Isma' fir-realtà mill-1 sal-10 kemm tkun qed tistenna l-weekend? Fil-weekend li ktella naħdem, so ħanejt 7. Tkun tistenna Monday mela. Eżatt. Għandi bżonn ftit dettalji biex nżommu ma' tradizzjoni ta' prime time. Issa nkun jom? Luke Magro. Luke Magro. Data ta' twelid? 26/9/93. 26/9/93. Għala 29. Yes. Fejn inti mwieled? Ħazzabbar. Ħazzabbar. Residenti? Ħazzabbar. Ħazzabbar. Professjoni? Content creator, model, naqmin kollox. Content creator u model. Luke, kontinuament fuq il-pjattaformi soċjali tiegħek ittella videos qiegħed issajjar fost l-oħrajn, tella videos oħra, ma tella ħafna videos issajjar. Fir-realtà vera topp issajjar. Yes, ħafna ħabbis. Il-tissir kollu fid id-dar, ġifieri. U ħafna mill-videos għandek karatteristika partikolari. Jew issajjar b'żaqqek barra, jew bil-fardal. Isma' dak il-fardal ta' Tweety. L-istorja tiegħu x'inhi? Tommi, qed għandi bżonn fardal, għandek xi wieħed tajjeb, qult li dan għandi tridu. U spiċċajt nagħmel il-videos bil-fardal, it's funny. Isma' is-segwaċi tiegħek xi jikkummentawlek meta tella xi video ġdid qiegħed issajjar b'żaqqek barra jew bil-fardal ta' Tweety x'jgħidulek? Kun hemm min jikkommentali kemm għandek riċetta tajba. So, jkun hemm min ejja sajjarli. Kemm int sexy sew riċetta tiġi ignorata laqa. Ara, mod ġenerali, min ikun l-iktar sfaċċat bil-kummenti tiegħu, is-segwaċi femminili u s-segwaċi maskili? Naħseb l-irġiel iktar segwaċ, iktar sfaċċati, il-messaġġ jaqbdu. In-nisa jidħlu iktar bil-fin saqsu għal-parir. Eżatt, jibgħatu lek xi messaġġ. Ibgħat li naqa l-ingredjenti. Ovvjament mhux kull min jibgħat li għall-ingredjenti qed jittantani, ma mbagħad tinduna. Ma l-ingredjenti tista' tsibhom billi tmexxi l-video lura. M'għandix għalfejn issaqsi għalihom. Imma mbagħad tinduna jibdew jippruvaw jkomplu konverzazzjoni tgħid di l-irġiel iktar straight and plain. X'int sexy, x'namillek. L-iktar messaġġ mhux tas-soltu jew l-iktar request mhux tas-soltu li kellek x'kienu? Dal-aħħar qed ikolli ta' spiss li jew mmur f'xi birthday party nħokk il-ġobon jew xejdulu xi hands party affarijiet hekk. Imma tħokk il-ġobon minħabba li għandek video. Eżatt. Ejn nitkellmu dwar l-istorja tal-li tħokk il-ġobon. Dik bdiet dil-ħaġa viral li hemm tal-video tiegħek tħokk il-ġobon. Mela da għamilt video fuq TikTok, ma kellux jaqsam mal-ġobon jiġifieri. Qed nipprepara like morning prep quddiem il-mera fil-kamra tal-banju u bdejt nisfen jiena bażikament.
U ratu Sephora ta' Diego and I, nselmila minnaw, u bdiet tagħmel l-stories tgħid in-nies ara x'wieħed sibt. U bdiet tella l-video tiegħek. U tellat il-video tiegħi bħala story. U kien hemm xi ħadd ikkummentala min jaf kif aħokku l-ġobon. U qiegħed id-dar relax id-disa ta' flaxija, kif rajthom, it-tfajla qalt li ma tagħmilx video tħokk il-ġobon. Oqbad il-ħakki hawn ġobon. Oqbad inħokk il-ġobon dak il-ħin. U minn hemm lemm meta tela dak il-video mbagħad ta' żubiżu li kontu żajt fil-video li. Fil-video ta' filgħodu. Fil-video ta' filgħodu l-istess diska kontu żajt. U kif tellajtu illa l-ġen kbir mbagħad. Luke, suġġett kompletament differenti t-tattoos li għandek. Kollha kemm huma għandhom tifsira, suġġett. Fil-verità, iktar nħares lej tattoos bħala how I look at my body. Ovvjament għandi nħobb ħafna l-iskanetri, għandi xi 7-8 fuqi. Imma it's more aesthetic how I look fil-verità milli meaning u affarijiet. Biex għandek it-tattoos kollha li għandek, kemm il-sessjoni għamilt għand it-tattooist? 20 session. U dejjem l-istess tattooist? Yes. On Ibiza għamilt tant tattooist differenti, l-qija kollox għand wieħed. Mit-tattoos kollha li għandek li ma kienet l-iktar waħda li weġġajt? Naħseb hawnhekk. Mhux tonok? No, hawnhekk tal. Iġbiri l-laħam taw taħt. It's too tender, so iweġġak ħafna. Issa jinkont nimmaġina li hawnhekk meta tiġi biex tagħmel tattoo malon, vera għax hawnhekk vera rqiq il-laħam. Yes, imma fil-verità jibda jweġġak għax jibda jgħaddi iktar minn darba. Imma fil-verità bħala post mhux li tweġġa daqshekk, hawnhekk isu fejn jikbillek is-suf bil-kontra biex ngħidu. Allura hemmhekk vera rqiq. It's very, very tender u weġġa ħafna. U kif taħdem meta tkun sejran tit-tattooist tiegħek tkun diġà taf x'set penġi, ta' salem tiddiskuti x'ħadd penġi kif taħdem? Usually nibbuki l-appuntament xi 6 xhur qabel. So jkolli ċans infittex u mbagħad nurih x'sibt, so le mur preparat ġieli mort b'xi ħaġa u jinserta jsib xi ħaġa dakinhar u għamilta, ġrat ukoll, imma usually tkun pjanata x'ħan nagħmel jiġifieri. Ovvjament irid infassala kif ħanaqqad, fimt. United Colors of Benetton. Luke, għandek ħolma. Jew għandek ħafna u jgħidlu waħda biss. Naħseb l-ikbar waħda li jkolli tfal, fil-verità. Imma timmaġinak bit-tfalek fil-preżent jew hija ħolma tipu għal qudiem. In the next few years, so. Ġifieri tħossok konfidenti Quite fil-biċini, jarisaq lej 30, so I think it's time li naqbad. Però temmen li jekk tiġi biex ikollok it-tfal, l-istil tal-ħajja b'xi mod jew ieħor jinbidillek. Ħajinbidel bil-fors. U għandi ħajja veru busy bħalissa, xogħol, content, training, gas down. Imma where there's a will, there's a way. So I'm sure li b'xi mod jinnexxieli nirranġa. Jekk nitkellmu fuq ix-xogħol tiegħek, Luke, iktar kmieni din is-sena rajnik flimkien ma' Denise fil-music video tagħha Boy. Yes. Fej letteralment poġġitek bil-qiegħda. U ħarqitni ħaj. Jien għandi kuriżità fuq dik ix-xeda tal-ilma, ma minna ftit ieħor nsaqsik fuqha, però qabel rid insaqsik jekk qabel ma ħdimt ma' Denise kontx tafa jew kontx tafa biss mix-xeda tal-ispettaklu. Kont nafa ġiel ħdimt magħha għal riklami oħra għax taħdem ma' marketing agency, ma kontx nafa daqshekk personalment, ġifieri. Ma kif proponitlek mill-ewwel aċċettajt. Yes. Kont taf il-kunċett, kont taf Kont naf it-team minn ħajaħdem, so it was a really good team. So I was looking forward. Fl-aħħar qabdet u letteralment tatek in-nar. Within inverted commas. Ovvjament mhux vera kien hemm petrol fil-landa. Ilma ħaslitni. Kiesaħ sħun kif kien dak. Kiesaħ. U kien għadu x-xitwa. Kien għadu x-xitwa mela, dak it-tip kif tefat li l-ilma fuq qabad ħareġ id-duħħan hekk, fimt? Nifhem, ħareġ id-duħħan għax vera kontu close, ġifieri min jaf kemm il-tejk ħadtu u t-temperatura min jaf kif bdettiela. Ġifieri mhux taf xejn kien hemm bżonn l-ilma. Fil-verità bdew jitfawna xott, titfal l-ilma u nitettew bil-kutri, fimt? Tant kemm kien hemm kesħa post crazy.
Luke, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi lejla, nawguralek il-weekend it-tajjeb, ovvjament kompli telli iktar kontenut interessanti kif ittella fuq is-socials tiegħek, ċert li ħafna mis-segwa ġitana segwu ukoll jew jekk le qafsu follow. Illum għandi ftit rigali żara lik biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi lejla, naf li tħobb is-sajjer u għalhekk grazzi għal Fior di Vita għalli għandna selezzjoni sabiħa ta' bacon li jekk tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek toħroġ dik it-toma perfetta kif ukoll grazzi għal jogiti ħanibatuk minn hawnhekk b'ħafna tomit tajbin. Tejjed differenti talaq il-ġurnata b'laqwa mod bħal dażbin tas-sena m'hemm xejn nisbaħ milli tirrilassa ftit biex talaq il-ġurnata ġvera b'jogiti. Grazzi ħafna u l-komplament tas-sera tat-tajba. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom biex tiqpaw hemmhekk, infakkarkom malajr li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Sopop Friski Ommi Ma biċ-ċans tagħkom li intom toħorġu rebbieħa biex tieħdu sem faċli ħafna tridu tieħdu ritratt tat-television tagħkom bħalissa u tibgħatuli permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonnici.tv. La darba taraw il-filmat tal-Ommi Ma tistgħu tieħdu ritratt tal-iskrin tagħkom u tibgħatuli. Ngħidilkom grazzi tal-li kontu qegħdin nisseguni. Għalissa ħmorru għal waqfa żgħira tar-riklami kont se nagħlaq imma ħanilagħbu kontra 30 sekonda minn ftit ieħor skużawni tħawqat. Ħammorru għal ftit żgħira ta' pariri kummerċjali kif niġu lura ħanilagħbu kontra 30 sekonda pa' hemmhekk. Kreati b'mod speċjali għal ġisem femminili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molicare Premium Lady Pants mamulin biex ma jinħassux u ma jagħtux fil-għajn, b'saff ta' aloe vera u bil-lasktu sabiex jalqu mal-kuxtejn. Issibuhom ukoll fil-forma ta' pads. Il-Molicare Premium Lady Pants u pads jinxtraw biss minant l-ispiżjar. Itlob kampjun b'xejn mill-ispiżerija biex tippruvom. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Freedom! So fresh, so new. Okay. Freedom! It's all for you. All for you. He Bennett. Freedom! Ronaldo! Dreams are born on and off the field. Living room promotion at the FXB showroom in Hull, Ormy. Event made perfect with Camilleri Catering. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-Sopop Ommi Ma ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' Sopop Ommi Ma, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas Sopop Friski Ommi Ma. Soup so good, everybody wants some. Jekk ma tarax sintomi m'hemmx għalfejn tinkwieta. Għal-kanċer tal-prostata dan mhux il-każ. Il-kanċer tal-prostata normalment jolqot irġiel minn 50 sena l fuq. Iktar ma tikber, iktar jikber ir-riskju. Chempel St. Thomas Hospital għal aktar informazzjoni. Biex tipprattika xiri sostenibbli, hemm ftit mistoqsijiet li għandna nsaqsu lilna nfusna qabel ma naqbdu nixtru. Nista' nsowwi jew nibqa' nuża l-oġġett li għandi, l-oġġett li ser nixtri ser iservini għal żmien twil, għandi xi ħaġa oħra li diġà tagħmel l-istess funzjoni jew simili. Fil-ħajja ta' kuljum nista' nagħżel oġġetti li jintużaw aktar minn darba, ftakar li kulazzjoni u bidla fir-rutina tagħna, żgħira kemm żgħira, b'mod kollettiv u fit-tul ser tħalli effett pożittiv lejn l-ambjent tagħna. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Il-jackpot ta' kontra 30 sekond għandu valur ta'
55 euro. Jekk kemm il-darba jaslu 5 risposti tajbin, dak il-jackpot fi flus cash jintrebaħ. La darba jintażel 7 domandi, il-valur tal-jackpot ħajżdied jew nkella ħajonqos. Is-sar tat-tajba minn hemm? Doris. Doris, liema 7 domandi tixtieq mis-set numru 1 sa set numru 10? Wieħed. Is-set numru 1. Doris, blażla tiegħek il-jackpot tela għal 165 euro. Fi 30 sekonda għandek ċans terbaħ 165 euro. Il-30 sekonda tiegħek telqu issa. Awguri. Thank you. 3, 2, 1. Immultiplika 7 b'9. 56. Ħażina, dan kien il-moħħ wara teorija tal-evoluzzjoni. Pass. Liema kienet l-ewwel kanzunetta li ħarġet Britney Spears? Pass. F'liema belt Ġermaniża twilet il-kompożitur Ludwig van Beethoven? Pass. X'ismu t-tim tal-futbol tar-raħal ġdid f'Malta? Chips. Proset. Naxxalek it-tieni risposta waħda tajba u skada l-ħin il-jackpot baqa' hawnhekk. Aħbar tajba l-min sejlab ma għada tinsewx is-sibtu l-ħadd inkunu qegħdin hawnhekk bi prime time u nilagħbu kontra 30 sekonda jkunu programmi dedikati għal din il-logħba. ċans tagħkom li terbħu l-flus cash ikun ikbar għalhekk nissuġġerilkom tirreġistraw tibagħtu SMS fuq in-numru 5061 2100. Qabel inħallikom nixtieq infakkarkom li aħna flimkien ma' Camilleri Catering nixtiequ li intom u l-familja tagħkom ikolkom ċelebrazzjonijiet tal-millit mill-isbaħ u tikkreaw memorji li teqgħu tożżuhom għas-snin li ġejjin. U fil-fatt għandna kompetizzjoni għalikom, kompetizzjoni li tista' trebaħkom il-catering l-ikel għal reunion għal catering tal-millit li sejrin tagħmlu għall-familja tagħkom id-dar. Biex tipparteċipaw tridu tagħmlu kuntatt magħna permezz ta' Facebook jew kella Instagram u tgħidulna għalfejn intom għandkom tkunu l-familja rebbieħa li terbħu l-catering grazzi għal Camilleri Catering għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-millit tagħkom. Qed nistenna l-istejjer u qed nistenna l-informazzjoni minn għandkom. Nawguralkom il-lejl tajjeb niltaqgħu għada, ngħid grazzi lil Zara u nixtieqlkom is-saħħa. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Solpadeine soluble. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xema artiġanali mamula bimħabba. Your event made perfect with Camilleri Catering. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.